Fiċ-Ċentru Nazzjonali Ġdid tal-Futbol Ftaqali li għadu kemm ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Tabela din il-ġimgħa, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol (MFA) ħabbret li minn Novembru li ġej se tkun qed tintroduċi il-Football Video Support jew FPS fil-qasir. Is-sistema li hija approvata mill-FIFA taħdem b'mod simili għal Video Assistant Referee jew il-VAR iżda b'xi differenzi. Fil-fatt din tiddistingwi lilha nnifisha mill-VAR għax ma teħtieġ referee addizzjonali li jkun qed isegwi kontinwament l-azzjoni. Minflok tagħti dritt lil coaches tat-timijiet biex jikkontestaw ċerti deċiżjonijiet matul il-partita. Kull tim se jkollu żewġ opportunitajiet li jsejjaħ lir-referee biex jara repetizzjoni tal-azzjoni permezz ta' żewġ cards. Il-coach irid jagħti l-kard lir-raba uffiċjal biex ir-referee jersaq lejn il-monitor u jerġa' jara l-azzjoni. Din is-sistema tista' tintuża biss f'dubji fejn ikun hemm goals, penalties u karti ħomor. Kemm il-darba referee żomma d-deċiżjoni oriġinali, il-kard ma tingħatax lura. Bil-kontra tal-VAR, waqt li referee jkun qed jara l-azzjoni fuq il-monitor u jkun waħdu u ma jkollu l-ebda komunikazzjoni ma' uffiċjal ieħor. Il-Football Video Support se tibda tintuża l-ewwel darba f'pajjiżna waqt il-fażi tal-aħħar 16 tal-Jubilee Cup fil-bidu ta' Novembru. Fil-Jowħed Malta Premier is-sistema se tkun implementata fil-fażijiet ta' top 6 u bottom 6 kemm tar-round tal-ftuħ u dak tal-għeluq kif ukoll fil-playoffs finali. Il-Viċi President tal-MFA Matthew Paris spjega kif is-sistema li se tintuża fil-kompetizzjonijiet ewlenin tal-MFA il-qudiem tiddaħħal ukoll fil-kompetizzjonijiet tal-Futsal Malta Association. Iċ-Chairman tal-Kumitat ta' Referees tal-MFA Alan Mario Sant qal li hu ta' onura lihom li qed titnieda din it-teknoloġija ġdida f'pajjiżna.